Għand bidwi fl-Imqabba li bbenefika minn Fondi Ewropej u kabbar l-operat tiegħu tnediet skema l-bdiewa biex huma wkoll ikunu jistgħu japplikaw u jkomplu jinvestu fis-settur tal-bidja. Biswit serer ġodda li tħadmu b'teknoloġija aktar effiċjenti tnediet l-iskema 4.1 li b'investiment ta' 3 miljun euro setajn lill-bdiewa u r-raħħala Maltin u Għawċin isaħħu l-investiment li jkunu se jagħmlu minn butom biex jimmodernizzaw u jtejbu l-operat fl-oqsma u fl-irziezet tagħhom. Il-Ministru għall-Agrikoltura, Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo qal li din hija ħolqa minn katina ta' inizjattivi u skemi biex jagħtu ħajja lil valur tal-bidja f'pajjiżna. Hemm bżonn li aħna nkomplu ngħinu lill-bidwi li jkun iktar innovattiv, li juża aktar it-teknoloġija moderna għaliex bekk biss u jista' jikkompeti u jkabbar prodott li huwa tajjeb u bnin. Is-Segretarju Parlamentari għall Fondi Ewropej, Stefan Drinzu Azzoppardi, qal li aktar kmieni dan ix-xahar għalqu l-applikazzjonijiet għal sejħiet tajnuna ta' Fondi Ewropej għas-settur tal-agrikoltura. Fl-aħħar ġimgħat intlaqgħu 65 applikazzjoni illi bejnietom fihom valur ta' madwar 11 miljun euro għal fondi tal-Unjoni Ewropea li bħalissa qegħdin jiġu evalwati u meqjusa biex minn hemmhekk ikunu jistgħu jiġu allokati. Dawn l-applikazzjonijiet huma mezz importanti kif inkomplu nsostnu il-qasam tal-bidja f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.